Din ir-rokna qed tiġi miġuba lilkom mill-paġna ta' Facebook Kelma Kelma. Ix-xemx u r-riħ. Isopu, ħallilna ħafna ħrejjef sbieħ. Waħda li tibqa' tissemma hi tax-xemx u r-riħ. Ejja nisimgħu l-ħrafa kif inhi miġuba fil-ktieb Ġabra ta' Ward ta' Ibi Vella. Darba ix-xemx u r-riħ għamlu mħatra min minnhom kellu l-ħila jaqla l-ġilek minn fuq raġel li kien kuljum jgħaddi bil-mixi minn triq twila barra mill-belt, refgħu x-xorti u messu jibda r-riħ. Dan f'daqqa waħda beda jonfoħ kemm jiflaħ u qajjem rifnu kbir. Ir-raġel meta ħass dik il-qawwa tar-riħ, qafel tajjeb il-ġilek u żamm idejh marsusin fuq il-buttuni biex ma jinħallux. Għaddas rasu u baqa' sejjer. Wara li ħela sidru jonfoħ u ra li m'għamel xejn, ir-riħ qata' qalbu. Issa kien imiss lix-xemx, iżda billi kien dalam ħallit il-prova għal-jum ta' wara. L-għada dak ir-raġel reġa' kien għaddej minn dik it-triq. Hekk kif lemħitu ix-xemx bdiet tisħon bil-ftit il-ftit sa ma bdiet tisreġ sewwa li ħalliet lil dak ir-raġel bla nifs. Meta dan ħass dik is-sħana kollha għala l-ġilek minn fuqu, xeħtu fuq spaltu u baqa' sejjer. Ix-xemx rebħet u r-riħ tilef l-imħatra mela tassew li min jimxi ħelu ħelu iktar jasal fejn irid minn dak li jiġri bil-ħatfa u bil-erra. Grazzi lil dawn il-kumpaniji tal-appoġġ tagħhom. Ta' Mena Estate, ta' Nenu The Artisan Baker, Pasta Zara, Maple Bakery u l-paġna ta' Facebook Kelma Kelma.